Lanqas ingħatajna ċans li nsellmu l-tfal illi ilna l-dawn is-snin kollha magħhom, għalina qishom qed iċaħduna minn membri tal-familja. Sostnew dan numru ta' ħaddiema f'dak li kien iċ-childcare li kienu jħossibu li l-impjegati tal-Isptar Mater Dei illi matul l-aħħar jiem tħabbar kif ħabta u sabta tfal tagħhom mhux se jkunu qed jitħallew jattendu f'dan iċ-ċentru mingħajr ma ngħatat raġuni valida. Għalkemm fl-aħħar sigħat jidher li l-gvern għamel U-turn. Il-ħaddiema kienu saħħu ma' Net News illi huma ma kinux jafu b'dak illi kien se jiġri u kienu proprju l-ġenituri stess li tawhom l-aħbar. Filwaqt li insistew li tmexxija taċ-childcare baqgħet sal-aħħar tindikalhom illi l-għajdut ma kienx minnu. Imbik ma saħħu li dan huwa sew xejn kemm għat-tfal kif ukoll għalihom illi ġew trattati b'dan il-mod. Ħaddiema tal-Isptar li tkellmu ma' Net News saħħu kif ixxokkjathom l-aħbar li mhux se jkollhom childcare fejn jistgħu iħallu lil uliedhom waqt li jkunu qegħdin ix-xogħol. Ma spjegaw li la darba ma jsibux childcare adegwat anke biex jakkomoda s-sigħat twal ta' xogħol li jagħmlu, il-Ministeru spiċċa xeħħtilhom għażla waħda f'ħoġorhom, jew ikomplu jaħdmu fis-settur tas-saħħa jew jieħdu ħsieb il-uliedhom. Mal faqet l-aħbar Net News tkellem mal-President tal-MUMN Paul Paċ li insista li dawn il-ħaddiema f'dan l-istadju jridu jaħdmu fuq bażi ta' teleworking. Qed li tolbu lil ħaddiema li ġew mtlaqta ħażin bid-deċiżjoni huma u t-tfal tagħhom biex almenu tkomm xi forma teleworking għax dawn ma jistgħux iħallu tfal id-dar. U s-sitwazzjoni qiegħda tal-imod li qed jgħidulna li biex ifittxu isibu child care center disponibbli hemm minnhom waiting list sa jannar. Ġifieri dawn tista' tgħid jekk ma jsibux kien fejn jaħdmu, għandhom sa jannar ikollhom jaħdmu bit-teleworking. U turi noqqas kbir minn għata Ministerju li tieħu deċiżjoni mill-lum għal-għada mingħajr ma tara id-diffikultajiet li jinsabu fihom il-ġenituri u t-tfal. Meta dawn qed jagħtu servizz impeccabli lill-marit. Tal-imossa mill-gvern titqis bħala budget cut oħra. Iżda tnej tard wara nofsinhar fil-Parlament, il-Ministru għas-Saħħa Chris Ferns saħa illi flaqa illi kellu mal-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima huma ddeċidew li jduru lura mid-deċiżjoni inizjali u fil-jiem li ġejjin jerġgħu jiftħu dan is-servizz għall-impjegati tal-Isptar Mater Dei. Madankollu, il-Ministru Fern xorta ma spjegax għalfejn dan iċ-childcare center ingħalaq aħqar minn hekk u saħa illi sar jaf b'dak illi ġara mill-impjegati tal-Isptar stess.